Il-gvernijiet da sejħa pubblika sabiex il-pajjiż jiżviluppa l-ewwel proġett fuq il-baħar ta' enerġija rinnovabbli mir-riħ 12 il-mil nawtiku il-barra mix-Xatt Malti fiż-żona esklusiva ekonomika. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Roberta Bela f'konferenza l-aħbarijiet flimkien mal-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli. Dr. Bela saħaq kif dan il-proġett innovattiv se jsaħħaħ il-pożizzjoni ta' pajjiżna fiċ-ċentru tal-Mediterran b'investiment ta' enerġija rinnovabbli. Illum ħarġet sejħa internazzjonali magħrufa bħala Pre-Qualification Questionnaire li tistieden lis-settur privat jidħol għal dan il-proġett ta' turbini tar-riħ fuq il-baħar. Dan jinkludi id-dettalji ewlenin tal-proġett. F'din il-fażi il-partijiet interessati se jkollhom l-opportunità jipprovdu prova tal-kapaċitajiet tekniċi u finanzjarji tagħhom. Din l-informazzjoni imbagħad se ntuża biex jintażlu il-kumpaniji bl-ola ranking sabiex javvanzaw għal fażi li jmiss huma biss l-aqwa 5 kandidati li se jkunu mistiedna għaċ-ċiklu ta' wara magħrufa bħala l-Invitation to Participate to Dialogue. Fuq il-bażi ta' dawn id-dettalji, dawn il-5 kandidati se jintalbu jippreżentaw il-proposti inizjali tagħhom li jservu ta' bażi għad-dialogu. Wara il-fażi tad-dialogu tissejjaħ kompetizzjoni għal Best and Final Offer. Il-Prim Ministru qal li fi żmien fejn l-ekonomija Maltija trid tagħmel il-qabża li jmiss favur il-kwalità, rridu nipproduċu aktar enerġija nadifa u pajjiżna juża aktar elementi naturali bħar-riħ u x-xemx. Tlejdillum l-inflazzjoni ċediet. Dik il-miżura issa tista' titneħħa tkun l-aktar deċiżjoni żbaljata li qatt nistgħu naslu għalija. Kontrarjament għal kif qalet l-oppożizzjoni li s-suq isuq aħna nemmnu li fis-suq tal-enerġija il-piżijiet għandu jerfa'hom il-gvern. U l-għan ekonomija li tippermettilna li nagħmlu dak, u l-għanna l-finanzi tal-pajjiż li jippermettulna nagħmlu dak, se nibqgħu nagħmlu hekk. Il-Ministru Dalli qalet li dan il-proġett huwa importanti għall-oqsma tal-enerġija u l-ambjent li se jkun avvanzat f'din il-leġislatura u jitlesta f'dik li jmiss. Dan huwa pass importanti għaliex ipoġġi lil pajjiżna anki minn tal-ewwel li qegħdin iħarsu lejn din it-teknoloġija li tajjeb ngħid hija teknoloġija floating u allura għandha wkoll l-isfidi tagħha. Imma b'dan il-pass aħna nkunu nistgħu wkoll issa naraw li huma dawk il-kumpaniji li huma interessati, il-kapaċitajiet tekniċi tagħhom u kif din it-teknoloġija tista' tiġi adattata għall-gżira tagħna.